Nagħtu issa ħarsa lejn is-sitwazzjoni tal-pandemija f'pajjiżna hekk kif sfortunatament fl-aħħar sigħat tilfu ħajjithom 5 persuni oħra waqt li kienu pożittivi għal coronavirus. Il-vittmi huma 4 irġiel ta' 70 sena, 77 sena, 82 sena u ieħor ta' 92 sena u mara ta' 77 sena. Dan ifisser li fl-aħħar 5 ijiem biss tilfu ħajjithom 13 persuna li kellhom il-virus. Dan itela l-ammont ta' vittmi f'pajjiżna kkawża tal-pandemija għal 514. Bejn it-3 u l-4 ġew irreġistrati 342 każ ġdid tal-COVID-19 fil-waqt li 548 persuna ġew irreġistrati bħala mfejqa. Sabiex bekk l-att tal-każi attivi f'pajjiżna issa jammonta għal 8970. Intant il-pazjenti pożittivi għal virus u li jinsabu rikoverati fl-Isptar Mater Dei naqsu hekk kif issa qed jammontaw għal 102 bi 8 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva.